Din il-poezija li ġejja li jisimha L-abbiss fuq Wiċbejk fiha ħafna serq mill-lirika ta' Robert u kont ippreżentajtu l-ewwel darba fit-tnedija tal-album Era li semmejt diġà u li saret f'April tas-sena l-oħra. U għaldaqstant din hija poeżija ftit jew misruqa. Bħal ħafna poeżiji fil-verità. Min jaf il-PDM jaf li anki din melodija ftit misruqa. Tinżel in-nida fuq Wiċbejk, il-pis tagħha ħafif, l-indifferenza luċida, imdendla bħal sikta, bħal domanda, bħal tensjoni sfuża. Taqa' bħal nida s-sija fuq Wiċbejk, l-ikbar sija, dillirju fl-ordni. Tipprova twarabha minn fuqek l-umiljazzjoni, is-suspett kattiv lil lin minn dik in-nida bilanċjata. Hemm l-abbiss. L-abbiss. Il-pori magħluqa, l-iskullatura tal-waqt imdendel fuq xuftejk. L-abbiss jissorveljak fil-privat fejn minn għalik hemm int biss mal-era tiegħek. Kontetlek li l-ħajja momenti u aħna kontenti bl-ispazji bejniethom. Imma l-ispazji kibru, il-momenti ġkienu u hemm kemm sodisfazzjon fl-istasi. Għalhekk tistenna id-dewin konċepibbli tan-nida jistrih fuq Wiċbejk. Ir-resħa sovverżiva, l-indifferenza luċida, l-enerġija inspjegabbli tal-mument, tistenna l-bot jersaq qrib u jsaħħnek ftit. Tistenna l-gżira effimera, id-dinjità tal-mistennija. Tikkonsma l-abbiss.